تحكي قبل على الناس. Zommu ħaj. U fejt idna nżommu, Sanja ħasa. Jant madu fi ma joġbukx il-kelb. Imma ħana l-ek kelb t-toħorġu, t-tima u t-tħu xsiebu, t-tem responsabil da. Zom. Qabel, illum mandex għal-fejt. Għala, mela. Għax ma jgħamil xej minn dan. Xettajt. Jgħanurika, għax għaw il-clip robot, s-sara kem moħem. Jina taf xiex imma mistoqsija wahda għandi. Li? Għax taf li għadded il-kampanja biex nsowu l-clip. Da jissewa. Naħseb bħala robot li ktar ħagġa t-sewa. Filodu sibxie għaxa bħala. Imma msomma, ma nafx, minni ma nafx. Bridi għawom jow. Ma nafx, Sanja, ma naħseb aħjar nifqu nitkelmu fuq daw l-affarijiet li xużu fih kelb robot. Għaxa għastajt robot li sajjar l-ek. Mela għammaru għax ħagġa għarra li hija li hija l-axħar lezzjoni tal-etikett. Sinjuri, bdiqa kbira. Għent ma tħobbux. Użgull li Sur Market. Inselmilkom ħbib tiegħi jiena Ray Market, ir-Ray tal-etikett. That's my cat. U dik il-mara tiegħi vet moħħa fil-klarinet imma brava. Let's have this chat. Kif aħna, Sur Market? Dejjem aħjar minnek, Sanders. Jasra, Sander jien minar less. Anders, għajli. Fuq xiex ħan nitkelmu? Illum ħakun qegħdin nitkellmu fuq l-etikett tal-bib. Tal-bib? Mela nkemmel għanna l-etikett fuq il-bib. Għannis normali, Anders, illi jafu li ma kull ħaġa hemm etikett iva. Mal-bib hemm etikett, imma ma nis ifossilizzati fl-injuranza bħalek, ċert li ma jafux li hemm l-etikett Anders. Jorini la ma nafx. Nibdew, hemm mod kif meta tiftaħ bib u tidħol ġo kamra tittamel. Jippermettu li noħorġ mill-kamra, kolossew? Mela le, kompli. Sewa, sissa. Ħanidħol fil-kamra. Ħaniftaħ u bajnija ħanżomm l'eye contact ma' kulħadd. Tarani ħanidħol konfidenza, dik ċertu sava flair, Sandra, biex inħares lejk kulħadd avolja jekk inħares lejk mhux li tant għandi fejn ħares, għax taf xisek daqna mberfla ta' bejjih tal-ġlut ta' sib f'nofs id-deżert. Prostri, kemm minn kreattiv biex tajjarni ngħidlek. Ħanaġġa nagħmililkom. Ġifieri importanti itħares tagħmel pass fuq il-lemin u mbagħad u tiġbed il-bib waqt li qed tagħlaq. Ħanaġġa nagħmililkom. All right, Zana. Ħajma. Ħatiġi tiftaħ il-bib u Anders. Dak is-sakkar. Anders. Aw. Xaħat sakkar il-bib. Le, Iwa afket. U mux issa ivet ja ħasra. Iftħuli. Ara aħna għammorru. Ciao. Tannet. De aħna mux tannet jasra, aħna tal-wan. L-aħjar net. U dak kien is-Sur Market u l-aħħar darba li se jidher għalissa x'min jaf x'jista' jagħmel fil-futur dan l-artist kbir tajjeb. Mhux hekk aħjar immorru fuq Joshua Xon. Għax hija qed ninkwieta kemm ilu li tara Alex Bosch ma smajniex baħbarhom il-dat ngħid min jaf x'inhu ma jagħmlu. Hello, jiena Xommula u jien nazzjonalist, anzi, I am the new nationalist. Wow. What's it twisted, the new nationalist? New nationalist hija li aħna il-nazzjonalisti issa qegħdin niġġeddu. Rajtkom tiġġeddu. U tim l-istamperija kemm iġġeddu. Kemm għajteddi? U għeja kemm intom negattivi dik entużjażmu għal-lider il-ġdid tal-Alex Bosch. Yes, leader, yes, il-kap. Isma, miskin Delija kif ħada? Delija,
ħada u. ħada? ħada u. ħada tajjeb jew ħada żin? ħada tajjeb ħada Għax tajjeb. il-mama ta' xalti. Xalti. Mama għalt li ħada reġal wiċċu. It-tieni darba. Ejwek għatlek ġox ommok għatlek kemmi kisħa. Delija tantu raġel illi tala poċ sħiħ lill-Alex Borch tagħna. Bravo. Naħseb ġit il-paga. X'paga? Ma inti ma taf. Xex. Aħna tal-lejba. Għalissa tinqasmu children's allowance. Ejja Ħammar mhux għalih. ir-roxxu għax tħoss l-elezzjoni ġewet jibża daw tal-Labor kollhom. Għaw tijak u kol. Hemm tiegħek erni ġej. Kemm huma Halloween. Għalwin mux il-kelma, għara s-sejam darbati moħra li jkun ħireġ il-budget kem ħajatu. Efem nista balance tax kemm Alex u kemm Robert imorru l-ġen. Ciao għada.